Jiena minn Birżebbuġa kważi ġej faċċata tiegħi u nispera li dan il-proġett ma jseħħx. Dik l-unika tama li għandi li forsi għada jiftħu għajnejhom tal-mepa u jindunaw li l-inna ħajamlunna ħafna ħsara. Għal saħħitna periklu. Għall-investiment li għamilna fid-djar ħadit fana l-ura u koll. ħafna affarijiet u il-biża li tinżel bit-tfal ta' tfal biex tom għax ma tafx biex se jiġri xi ħaġa. Jisma' l-mepa, jisma' l-poplu jridu. L-appelli naħseb ilhom jgħidulu biex jisma'. Nitlobu li nkomplu nagħtu l-appoġġ lil dal-partit għal dal-partit biss jista' jagħmel oppożizzjoni lill-gvern biss. L-appell tagħna huwa li qabel jieħu deċiżjoni finali jisma' minn dak li 90% tal-residenti li ivvotaw kontra u dejjem tal-ablajta li Malta tagħna l-koll għandu jisma' lil dawn in-nies illi naħseb jaqbel li jikkonsultu iktar man-nies u jieħu konsiderazzjoni x'qed jgħidu n-nies. Illi jrid ipoġġi rasu f'posta u jisma' lil kulħadd. Post turistiku naħseb li jsir ħsara. L-appell naħseb tagħna li jisma' mill-poplu wara kollox hu taħ il-fiduċja issa jibża għall-fiduċja li tawh. Jarġa' jikkonsidra id-deċiżjoni li ħa. Għax da mhux għal-residenti ta' Massaxlok u Birżebbuġa biss, da huma għal-Malta u Għawdex kollu. Nixtieq li naraw l-affarijiet sewwa u għax dan it-tankijiet huma tal-periklu. Jara li l-post fejn isiru daw l-affarijiet ikun adattat għal pajjiżna u għan-nies kollha ta' Malta. Din li m'għandux isir. Dan ħsara jista' jagħmel. Da mhux qed jagħti każ għall-gvern li hemm periklu tan-nies ara kemm jgħixu Birżebbuġa u Marsaxlok hemm periklu tan-nies. L-appell tiegħi lill-gvern li jieħu ħsieb in-nies ta' Malta kollha mhux ta' hekk biss aħna maħniex minn hawn imma hemm bżonn li jieħu ħsiebhom hu.